that the company was part of draft business plans? Jienet il-fatti li huma li l-inkjesta hija l-ewwel nett tipprova kemm għandna rule of law f'pajjiżna illi fil-verità għaddejjin inkjesti u mhux l-affarijiet ma jkunux qed isiru għax forsi l-oppożizzjoni ma tkunx taf, forsi l-gvern ma jkunx jaf, imma l-awtoritajiet jaġixxu b'mod indipendenti. L-inkjesta kif qal il-bieraħ stess il-kap tal-oppożizzjoni, l-inkjesta hija fuq il-kumpanija, fuq xejn iktar. U dan huwa naħseb il-Ministru tal-Ġustizzja. The company was listed as part of his draft business plan, so obviously there's a link there. Ma naħsibx li għandu. So you're saying there's no link between Keach Cambria and 17 Black when he himself listed as part of his Jekk trid tisma' lilek innifsek waqt qed tistaqsini isma' lilek innifsek. Jien li qed ngħidlek huwa sempliċement li l-inkjesta hija dwar il-kumpanija. So not about Keach Cambria? L-investigazzjoni hija fuq 17 Black, ġifieri l-pulizija jridu jibgħatu 17 Black il-ħabs. Jifisser li hemm investigazzjoni l net mill-maġistrat. Okay? U jekk iridu nqogħdu ngħidu jekk hemm investigazzjoni mill-FIU li huwa xi ħaġa pubblika dwar Beppe Fenekadami. Jridu jibgħatu l-Beppe Fenekadami l-ħabs, mhux dak il-punt, il-punt huwa hemm investigazzjoni fuq kumpanija, ma nistax nifhem ukoll il-kwistjoni kollha għax Simon Busuttil stess iffalja l-qorti għal inkjesti oħra fuq Keach Cambria direttament. U ħadd ma għal Keach Cambria għaliex qed jiġi investigat għandu jitlaq la darba kien talabhom Simon Busuttil. Issa f'daqqa waħda għax hemm ħareġ illi hemm din l-investigazzjoni min-naħa tal-awtoritajiet mod indipendenti fuq kumpanija, daqqa waħda bdejna d-diska mod ieħor. Ejja ħallu li l-awtoritajiet jagħmlu xogħolhom. Jekk hemm il-darba jkun hemm xi implikazzjoni fuq persuni li huma mdaħlin fil-politika, jien kif għamilt fil-passat, nerġa' nieħu deċiżjoni. Ma int kont li jekk Keach Cambria jiġi investigat mhux jiġi mressaq il-qorti, jirriżenja minnu fih. Iva, qed ngħid. U issa qed tgħid li l-investigazzjoni hija fuq. Jien kif jista' forsi jekk tagħtu naqra post il-Ministru tal-Ġustizzja jikkonferma huwa li dak li għandna f'idejna huwa l-investigazzjoni hija fuq kumpanija. U mhuwiex fuq kumpanija. Tista' Prim Ministru. Prim Ministru. Prim Ministru. Ġifieri bir-rispett kollu qed tagħmel assumption. Mbagħad because I am challenging this assumption you are telling me. No, you are telling L-ewwel net intom stess rixtu għall-istorja. So but you questioned 17 Black facts. Now are you taking them as facts? L-ewwel net intom stess rixtu għall-istorja. Intom stess ħriġtu sirtu tafu b'xi ħaġa li ma kontx naf. Illi hemm investigazzjoni. But you said these were allegations, are they facts now? Investigazzjoni fuq Jogil Fenix biss next mhux fuq Keach Cambria. Mela, ħamġibilkom lura għal dak li qal il-Ministru fil-Parlament. Il-Ministru qal li aħna l-ewwel nett ma nkunux informati kif hekk għandu jkun il jekk ikun hemm investigazzjoni fil-qorti jew le min-naħa tal-qorti jew le. L-investigazzjoni hija fuq kumpanija, it-Times ħarġet l-istorja, aħna tlabna lill-AG jikkonfermalna jew le dwar dan kollu l-AG jikkonfermalna li hemm investigazzjoni fuq kumpanija. Frusta fresh. Prim Ministru, inti qed tgħid li ma tkunux informati dwar l-inkjesti, però inti l-bieraħ kont ċar ħafna illi Keach Cambria mhuwiex qiegħed jiġi investigat dwar 17 Black fil-investigazzjoni ta' 17 Black. Kun ċar ħafna għaliex qed nikkwota dak li qal il-Ministru fil-Parlament stess li l-investigazzjoni u jien naħseb li għandna fiduċja sħiħa fl-AG li jgħidilna l-affarijiet l-investigazzjoni hija dwar kumpanija. Kif tista' teskludi lil Keach Cambria jekk Keach Cambria huwa direttament implikat f'din l-investigazzjoni? Tgħidu inti, jiddispjaċini, qed tgħidu inti. Hemm fatti hemm emails, Ministru. Ara, jekk tridu tisimgħu li l-konfuskom titkellmu, għamlu intervista ma' konfuskom mal-ħajt. Jien jekk istaqsu mistoqsija qed iweġibkom. Jekk ma toġobkomx it-tweġiba jiddispjaċini. Jien li qed ngħidilkom ħanerġa' iweġibkom. Dak li għandna min-naħa tal-AG hija li hemm investigazzjoni fuq kumpanija.